Fl-ibħra bejn l-Italja u l-Greċja għaddej operazzjoni ta' salvataġġ wara li vapur tal-passiġġieri Northern Atlantic ħannar. Fost l-478 passiġġier abbord hemm passiġġier passaport Malti. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin qal li fl-operazzjonijiet ta' salvataġġ hemm involuti 3 vapuri reġistrati Malta, MV Abidjanet, MV Stelios u MV Plana. Fuq l-Abidjanet huwa rrappurtat li hemm 49 li ġew salvati minn abbord in-Northern Atlantic. Fi stqarrija oħra l-Ministeru Malti għall-Affarijiet Barranin qal li jinsab f'kuntatt mal-awtoritajiet Taljani u Griegi rigward dan l-inċident. Dwar il-passiġġier abbord hemm possibilità li dan huwa Sirjan residenti Malta. Rapporti indikaw li hemm persuni mejta fuq il-vapur għalkemm qatt m'hemmx rapporti dwar il-persuna indikata bħala resident Malti. Id-dettalji fuq dan l-inċident qegħdin kontinwament joħorġu. Fil-fatt passiġġiera li kienu abbord il-vapur qal li l-passiġġieri qed isofru minn kesħa kbira u tuħ ta' nifs kawża ta' duħan qawwi. Il-vapur irreġistrat l-Italja kienet ibaħħar mill-Greċja l-Italja. In-nhar aktar ġbeda minn garaxx u kompla jinfirex bir-riskju li l-vapur jereq jiżdied. Fost il-passiġġieri abbord hemm Griegi, Awstrijaki, Olandiżi, Franċiżi, Ġermaniżi u Torok. Il-kundizzjonijiet ħżiena tat-temp xekklu mhux ftit l-operazzjoni ta' salvataġġ, infatti qed tkun deskritta bħala sitwazzjoni kkumplikata.